Nsemmilkom, sinjuri, u merħba bikom għal edizzjoni oħra ta' taħdita fis-sensiela ta' tradizzjoni orali organizzata mid-Dipartiment tal-Malti tal-Università. Illum għandna lil Joseph Farrugia, kien naħseb ġużi naħseb ħali u xekk ġasorġ. Issa Joseph Farrugia illum jaqla il-ħobża ta' kuljum jaħdem bħala umpir tal-protezzjoni ċivili, fireman ċivili. Imma qabel ma indaħla għal dax-xogħol u issa ilu snin, hekk għamel xi 25 sena jew 20 sena jew iktar bħala restawratur fil-lavur u l-iskultura. Barra li flimkien ma' missieru għal ħafna snin kien jaħdem xi 15-il tom l-araba u sifer kemm ħafna patata u basal barra minn Malta, insomma minn barra li mela l-borma tal-familja, insomma u espert fil-sajt minn fuq il-blat tad-dilettant. Imur jgħin il-sajt ta' xlukka aerju ta' wit iż-żurri fis-sajt ta' veru professjonali sewa jifhem fil-kaċċa, fl-insib, insomma ħajja tar-raħal sewa li saftit sa' żmien ngħidu aħna kienet għadha komuni kien hemm nofs Malta tgħixha dil-ħajja tar-raħal imma llum qed titbiet u tgħid fix-xpar tal-istorja u qed tkun ħajja stramba għal biċċa kbira ta' nies. Issa illum m'għandniex xi pjan konkret aħna sempliċement li se nitkellmu ma' ġuż insomma u nittamaw illi b'xi mod jew ieħor noħdulu xi ftit mit-tarif li għandu f'rasu illi aħna forsi nistgħu ma nkunux nafu. Ħanibdew minn ximkien, ngħidu aħna in-nies li qegħdin jarawna u jisimgħuna ġuż daw jħobbu lil sim Malti, jiġifieri għandhom ċertu sens ta' kultura Maltija. Ngħidu aħna jafu li ħażebbuġ għandhom ħalmuxi u ħaldwin. Issa saru ċappa waħda saru ħażebbuġ. Forsi jafu li ż-żejtun hemm ir-raħal ta' fuq ir-raħal t'isfel sewa. Inti miż-Żurrieq propja, imma aktar milli inti miż-Żurrieq, inti twiltu trabbejt in-Nigret. Issa, però aħseb ftit, fit-tfulitek ġifieri f'żożitek qabel ma d-dinja nqalbet ta' taħt fuq. Intom kellkom sens li intom iktar mill-Nigret, iktar milli miż-Żurrieq, pereżempju hekk jew ma kienx hemm dak is-sens. Kien hemm ħalajdik għalax kull raħel għandu ħamor fuq tradizzjoni ta' fasti. U pal ħafna l-ħula kienu maqsumejn skont ma' mill-iżjom bħala festa. Il-maġġoranza tkun naħa u jkun hemm maġġoranza ta' festa Nigret magħrufu bħala naħa karamelletana. Allura il-post fej ġew l-ħawel nqogħdu aħna iktar huma assoċjati ma' Sal-Karmnu milli ma' Santa Katarina eżempju. U kollha nqashom kważi salajdik f'erba' għax hemm in-Nigret, Bubaqra, Tal-Bajjoda u Xarolla. Imma Bubaqra u Xarolla ma' Nigret u l-Bajjoda Bubaqra u Xarolla ma' Santa Katarina u Tal-Bajjoda u n-Nigret huma kważi kollha Karmeletani, fimt? Għall-mulja illum imħallsan in-nies ovvja. Imma jkunaw hekk kienet tkun planti, fimt, ġifieri jekk inti minn Nigret aktar x'inti ma Sal-Karmnu. Il-Knisja u konvenzja li hemm in-Nigret li jservi l-ħtiġijiet spiritwali tal-post huwa Tal-Karmnu, il-Madonna Tal-Karmnu titular ta' dik il-Knisja. Ta' fej, ta' Nigret. M'hemmx knisja issa sservi bħala knisja ta' Nigret. Storijiet. Dik mhux Tal-Karmnu? Ma jidillix ta' jekk tussa jisbol ta' Santa Teresa dik. Mela ħansez mistoqija oħra għandha x'taqsam. Nista' forsi kolleġġju imma mill-għalija dik Santa Teresa. Jista' jkun. Mela jiena żejtun peress li trabbejt ma' nies ġifieri huma nies tar-raħal hekk, meta kienu jitkellmu bl-aktar mod naturali kienu jgħidu pereżempju għaddejt minn ħabel ix-xejr biex wasalt ir-raħal t'isfel sewa u darb'oħra ngħaddim il-ħerba biex imma nkellem il dak li qgħod it-triq tal-baqri. Jew dawk in-nies minn ta' Tablin. Kien hawn dawn l-ismijiet kollha parti mir-raħal dawn. Inti diġà semmejt li x-Xarrolla u Tal-Bajjoda. Hemm xi ismijiet oħra li għandu x'huma huma r-raħal hekk li huma parti mill-raħal. Bħala l-nies jgħidu għaddejt minn hemm jew sejjer hemm u tfhem ikunu parti mill. Le, sax jekk ngħidu tilajn lejn il-Monqar li huwa limiti ta' Żurri, ngħidu ngħaddu minn Nigret, jew minn fejn ċint, jew hekk konna ngħidu, ma konniex ngħidu isma' ħanaddu jew kellek ikunu sħammru l-imqabba ngħaddu mill-ħall mill-Lieri. Jew minn Ħallew għand ir-Rabajien. Jew tal-Ħniena.
Ekku. Dawka toroq li biex taqbad biex infahmek jekk inti miżurri, ngħidlek aqbad tik ta' ħniena jew aqbad tik ta' mill-lieri. Sewa. Fimt, allura dak il-GPS, għajja ngħidu GPS tagħna, l-lum jissejja GPS, ma kon ngħidu jekk inti titmawr. Għajja ngħidu witol fulija. Ngħidu aqbad ta' torri, għax hemm torri minn daw tal-kavallieri hemmhekk, il-barra mill-Mubara, u taqbad ta' torri biex titmawr. Sewa. Ikun hemm ċertu ismijiet imma interessanti ngħidu aħna li naħa tal-imqabba hemm post jgħidulu xahar imqalleb, pereżempju. Ma tkomx idea intom ta' xi sajt fis-sed dan il-da. Li ngħidlek xahar imqalleb li nofs gowl li jgħidlek ta' Wittu Żurri, fil-naħa ta' Wittu Żurri. Hija xahra propja ġifieri. Magħrufa. Issa biex nersqu iktar lejn in-nies tar-raħal. Jiena iż-żejtun niftakar ukoll li pereżempju iż-żwiet kienu jikkonsidraw illi Marsa Xlok, Delle Mara, ir-Ramla ta' San Tomas, Xor Plaġin, dawn huma territorju ta' żwieten jisom hawnhekk tagħna, issa ħaduhom ma nix ngħidu. Imma dak kienu postijiet li inti tista' tasalhom bil-mixi ngħidu jew bir-roda. Allura taf il-postijiet tajbin għas-sajt fihom ngħidu u jekk tara xi ħadd minn ħażabbar jgħatem, kont ħarislu bl-ikraħ da xejn. Intom naħatana, smak ekkona nagħmlu. Intom minn naħa taż-żurrieq tagħkom hemm xi parti mix-xatt ta' Malta li hekk jiġifieri tgħidilna dak ismijiet. Konfini, kont se ngħid konfini, imma għax kważi jekk imdorri aħna meta tkunna tfal anke ta' qabilna li l-postijiet ma' xfarijiet huma kollha bl-ismijiet, huma l-ismijiet ta' xfarijiet huma kollha posti tas-sajt. Li sajjiet ikun jista' jieħu. Naħatana miżalbi jem kull 100 metru jew ħajja ngħidu 100 pass. 100 pass huwa isem għax jew huwa posta tal-kaħli jew ta' sajjiet li jinżel sajjiet jew għal konsijiet tal-Imsel jew bil-konsijiet tal-Lampuki. U aħna ix-xifer ngħidulu tagħna huwa minn Wittu l-Fulija għax l-lem mbagħad jaqgħu fil-konfini ta' Bil-Żabbuġa sal-maqluba li taqbis il-naħlu ta' Wittu Żurri tiġi taħt il-fejturi tal-imnajdra kważi. Fimt? Imma kull posta li hemm hemmhekk ngħidhom kull wara xi xejn, jiġifieri ma huma kollha ta' sajjieda huma l-postijiet. Bekk kien jieħdu dawk l-ismijiet, ħadd ma kien hemm fuq mappa jgħid tara ħansammi dal-postek. Imma sajjiet ikun hemm xi ħaġa li tixbeħ Bepar Ħamem. Emmar kien bejt il-ħamem, allura baqa l-isem Bepar Ħamem, la rajfa, ġabal maqtuħ il-Bassosa, għax għamet ukoll ħoss il-baħaxin jidħol isma magħha, ġifieri il-kop, Wittu l-Fulija, l-Xmiex, it-Tirxa, il-Bejr, il-Bliqa, tibqa' sajjelek wara xi xejn. U dan kollha ikollhom huma ismijiet qodma li għandhom tifsira, it-Tirxa ma tfissirx xi ħaġa. Ekku. Xbija ta' xi ħaġa mraslinġjan, jekk tares lejk silhouette hekk tajt eżatt, għastan ġon bil-rix ġorrosa. Ma sa' dik naħseb xi ħaġa ġdida jiena kienet. Ma pereżempju. Antika naddu kien jgħidha l-raslinġjan, għajlu ma kien jora l-ġjoni. Rejfa Għax Rejfa pereżempju tfisser orfa żejjed. Eżatt, u kien jgħix ġo fija veru, ġo dolar. Tajb. Mela, la missajna xatt il-baħar, jena għodu tikka fuq is-sajt, naf li fuq il-bidja, imma nitkellmu wkoll fuq il-bidja. Mela inti dara ma konx tmur il-belt u tixtri qasba pereżempju sewwa tagħmel kollox inti ngħidu għana. Tista' tfhem naftit mhux sejf mu preċiż, ma għalin tgħidilna pereżempju ċertu kliem jew kannol ta' qasba jew tifhem kiżi pereżempju u xlief u sunnar. Mela ħammorru ma missierek ngħidu aħna biex tfittex il-qasab li kun tas-sikkant u għedilna xinu tas-sikkant, ħalli nagħmlu qasba, ħalli nistgħu għal xi ħaġa insomma. Kif nagħmlu? Il-qasab popi pal-mettajt inti, ma konix l-attixi tal-fiber u tal-bambu. Dak kolb kien għadu, għaskon mu fuxennu. Ok, xekin jgħaddi, biex taj qasab, insomma, bil-freħ. Il-fer huwa il-parti tu għaddem l-rqija
dak li jitawieġ. Imma mbagħad ikollok il-qasba l-ħuxna hija tajdejk. U l-qasab ma jkbirx dritt ġieli jkun ziggużajk xin jitla'. U kollha mmorru pereżempju ġewwiet jew fejn jkun hemm naqħamrija baxxa, bħalma jgħid Ġużi jkun tas-sikkant għax tkun li ħadma għax anke l-ħoss kif tħabbat xi ħaġa magħha waħda li tkun kollha dejjem l-ilma ġej taħtu l-qasab. Il-ħoss tiegħu ma jkunx iċempel. Allora meta jkun tas-sikkant ikun jagħmel dik il-ħoss iċempilha biex ikun jiebis. U kollha nażlu qasab dak it-tip ta' qasab, naraw x'tul irridu. Ovvjament naqtgħuh ħalluh jinxef l-ewwel ħaġa li konna nagħmlu malli noħdu d-dar. Konna nurtuh minn fuq b'x'imkien għalej u ndadlu ġabla taħt biex għalmenu itnaqqas naqra minn dik il-tqammira tal-qasba. Konna ħalluh xarajnek. U mbagħad fejn kien hemm il-kanwali jkunu naqra żiggużajk hekk, konna naqbdu spiritiera ta' bitlieta, nidilkuh biż-żejt, nsaħnuh, u fuq dajna kull waħda noqogħdu nżobbuha il-kontra tat-tawwiġa li kullu. U konna nagħmlu xi ġurnota biex nagħmlu qasba waħda ma sarx lek ħadna. U bekk li konna ndirtawa. U mbagħad il-ferħ biex indaħlu l-ferħ torax ferħ trejt, u jekk saħtu jew le, mhux ħajtawweġ bħalma jitgħu ġullum tal-fiber, ovvjan. Għandu ċertu ammont ta' tawweġ. U naraw li l-kanal, l-aħħar kanal ikun li jidħol il-ferħ kważi s-sikkat, imma mhux daqstan, u d-dawra ta' barra tal-aħħar kanal, fejn ikun hemm is-support tal-ferħ, konna l-dawruh bil-spak, eżatt, bil-spak, waħda, nizlejn, mhux ħażin. U mbagħad kollha u nagħmluha kollha tal-Masudaxxi biex jibbies. U meta jekk ikollna naqżabba, kollha nżilkuh naqżabba biex ikompli jissaħħa. Dik ir-rabta bl-ispuk m'għandix xi isem għax qed niġru ħafna wara l-ismijiet. Intom tufux ngħidulhom moqili, ma fil-fatt huma irbit, sewa ilhom nots bl-Ingliż. Uħli frabta irbut, per eżempju, ma tantx rabta ċof, ma tantx għanni ismijiet, ma taħsebx li għalle parlur, per eżempju. Konna namlu spajlar kull waħda li ndawlu spajlar biex u fuq naħat isfel kontaruhom dik il-pajlar kif jagħmlu joħol dik daqsxejn. Konna nżommuh naqadrik biex jiġi naħbu lejn. Fehmt jiġi naqonejt. Allura imma spajlar konna nagħmlu sa għax hekk għandek iktar saħħa mill-dawara biss. Bil-dawara biss, kull ma tagħmel id-dawara u tibqa' merħija. Jekk tibbess tibbeħ jew biż-żaba, tibbess jew biż-żaba jew bil-kollha. Imma jekk tkun qiegħed tissaħħaħha inti għax tiġbed, fimt? Sew. Issa l-ewwel innutaw tas-sikkant sew tfisser ta' disċiplina jew kellha ta' bħal tas-sikkant. Fil-dibatija, li mux għaddumu fi xejra, ma tas-sikkant ikun oġġett li għax fil-inxif u minar ilma. U innu ta' ukoll li jgħid wiet il-fulija, mux wiet fulija, sewa, għax dana kollox il-kef, u jgħan naf ċert li l-antiki tal-qali kienu jgħidu, mux ta' qali, ma ta' qali, ġit ta' qali issa ma setra ċaħal wara. Issa, xi kelma oħra li jgerfxu n-nies hija meta għaw xi nies li xlief jaħsbu li huwa l-ħarira biss. Imma għalija x-xlief huwa il-ħarira, iċ-ċomba u bis-sunnara u xek, mela ġirinti wara li id-drittajt il-qasba u għamilt il-ferħ li jitgħawweġ sewa, ġifieri taħħalt il-medda ngħidula. Li juraw in-nies xlief xejn il-medda. Xlief aħna komplut. Imma għarret, imma dik il-medda mamura minn ħarira. Għarret, ok. Mela, għedinna kif se nagħmlu x-xlief issa mal-qasba, sewa x-xlief fih, ċomba, fih sunnara, xek, u sunnara du nkunu nafu kif norbtu għagħanna rabta apposta u xek. Imma rabta ta' sajjeda nistanajdik, imma norjer kif kallimiex, imma rabta ta' sajjeda tkun ħana provam infama kif nej. Mela, taqbat il-ħarira, tagħmel għaqda,
waqt kulħadd jaf jagħmilha single note Sewa. imma flok tagħmilha b'waħda, it-tarf taġi dawru darba, 2, 3, 4. U xi tiġbed nara awtomatika tiġi forma ta' 8. Sewa. Ta' 8. Iddaħħal is-sonora bejda minnaħa għall-oħra ta' 8. Diffiċli biex nfhem kemm tifhmu għalek. Xi ħadd ta' sajt. U x'ismu? Iddaħħalha bejnieta u mbagħad terġa' iddawwara dawra oħra biex tiġi bit-3. Mhux tiġi bit-3, tiġi bit-3. Tista' ddawwara kemm trej. Iktar ma ddawwara imma mbagħad skont il-kubur tas-sonora kif tkun sonora kbira minn tal-biex spot jew tat-tun. Anka 8-10 ikollok tagħmel rabta miktar saħħa. Imma sonora żgħira fuq id-dawwara darbtaj 3 it-tieni darba. Ma tiġbidha u xejn tissikka s-sonora, il-ħarira tingħala u tiġi sa 3 sinjoli. Tifhmek hekk? Fim, tajb. Imma naf wieħed pereżempju li peress li ma kienx jaf jorbot is-sunnara u missieru miet, ma setax imur jistat minn fuq il-blat għax kull erba' jaqtaw ilu l-ħut is-sunnara ma kienx jaf jerġa' waħala. Ħafna ma jfux anke tajjeb stess. Minn barra xli fuq qasba sewa, ġifieri nagħmlu xi mrejkba pereżempju x'kemm. Mbagħad sa naqilbu fuq il-kunsijiet, il-kunsijiet tas-sorki. U tal-kaħli, konsijiet tal-imsel, konsijiet tal-lampuki. Issa biex tal-diskorsu biex skont il-templi kulli, kif ikun mal-temp li l-baħar qed jaħbot mal-blat u jkun hemm dak ngħidu l-mewġ tar-ritorn. Jiġifieri xi taħbot il-mewġa, ovvjament toħroġ parti minnha l-barra. U iktar ma jkun mal-temp, ovvjament il-mewġa toħroġ iktar il-barra. Dejk b'dik il-mewġa, dak il-każ ma nużawx imrejba, nużaw bermiċ, mhux il-miċ, verdiċċa. Tkun sofra laqa kbira quddiem li peress tkun ikollha ċertu kubur, il-mewġa stess tkun qed titwadda mal-barra. U tibqa' ħieġa sakemm taqbad il-fil tal-kurrent. Il-fil tal-kurrent huwa ovvjament minn fejn jkun għaddej il-kurrent. Jaqbad il-kull sibqa' ħierex mal-kurrent. Issa jekk ikun forsi mhux ħanaj blazzi xejn ma joħroġ, ma jekk ikun hemm forsi sildarejja. Nużaw l-mrajba tkun forma ta' triangle kbira. Tagħmilha kbira kemm trid, imma li tuża l-imsell, tuża l-lampuki xorta mhux tkun tagħmel l-mrajba għal dej għal dej. Tkun forma ta' triangle, forsi tkun daqta metru fuq wara. Triangle ugwali tkun, insomma, jkollha triangle, ma jiġifieri tkun hekk, u mbagħad jkollok sofra quddiem, ġew sofri wara, fit-truf ta' wara, u waħra fin-nofs fejn jkollok arblow u l-qala ħamra jew orange ġaġa li spikka li forsi kien hemm sajjed li jkun għaddej bil-qasab konna nagħmlu, għallu ma ħafna materjal ma bil-pajpiet tal-plastik tad-dawl jagħmlu, ma bil-qasab. Jien għażel bil-qasab nagħmilha sal-lum. Għax b'xejn u laqas kemm iżon fil-wiġdak ma' l-ebda ġen. Qabel ma nħallu s-sajt barra, inti mhux biss tagħmel qasba l-imrejka, inti ħafna drabi ma titpur iġib biex tillixka wkoll sewa mhux dejjem tmur ma sax lok tixtri l-ħniex pereżempju. Għejdilna daqsxejn għal jew konna bil-mixi minn nigrid konna mmorru ma sax lok. Xi tlieta ta' filgħodu, 3:15 hekk. Xi kien jgħidlejha ħamurru nagħmlu d-dewt. Id-dewt huwa dutar kaħli qed ngħidu. U konna mroġu l-arka ta' fejjem il-pix tal-boċċi ma' saxluk taqbis San Luċjan, il-torrizza San Luċjan. Memx dik il-fejjawm u hemm. U hemmhekk qabel ma' għamlu l-breakwater tal-Freeport, hemmhekk mal-templu kien jidħol sikwej. Għawi daħal ħafna arka, ġiri kien hemm ġiġbiżi tlieta għal hemmhekk. U kien jitħabba dak id-dut, jisu brijet, propja barawt, ma jkun kbejr hekk. U jisu ħanżel l-art, ullu, jisu ħanżel l-art hekk. Ikonna akber ukoll. U konna qalbu ġol xismew, nikupjawh, għax bej ilma u bej il-niexef,
Kon kopjaw u nażlu dak id-dub u nagħmlu nitloħġu ġewla hekk. Jew kalla konna mmorru naqbdu x'isimo ma' il-gambli minn dawk iż-żgħar. Dan ikun bnazzi, dak bil-bnazzi. Hekk dik ir-riska. Interessanti li ngħidu ejja mmorru nagħmlu ftit dewt, sewa. Nagħmlu l-gambli, nagħmlu ċkul, hekk nagħmlu. Hekk ma għamulnax. Xkol ma konniex imorru nagħmlu. Ma dik il-kemm titmol fej il-della mora, mek qasir għall-xkol. With a like, marfi. Ma mux morru naqbdu ċkul, jew jekk ma morru nagħmlu ċkul, nagħmlu l-gambli, eccetera. Okay. ħanħallu daqs waħda iż-sajt, ħammurru lejn daqsxejn lejn il-bidja. Ipprovajdilna daqsxejn. Għal-bidwi, la sufar tal-bejt u t-tajr tal-ajru, sewa kemm kienu problema fi żmien. Tal-bejt? Tal-bejt. Ħasħazin kien qabżuni. Għalajdlek, waħda problema dajjem, man kallum. Fem tiġveri memx rimedju għal tal-bejt. Aħna konna naqsu naqra għax kont nusu palijom fis-sajf. Kont t-tfal u konna nsajru meġveri konna namlu t-torti u hekk. Imma li konna laqta dam, jew il-bittejħ ikun ħajqbad isajjar, jew l-lambar, jew it-tejn ngħidlek kullix. Kull frutta li jeżisti fis-sajf biex gawdi frutta dak iż-żmien tal-biki kien u mhux wieħed jew tnejn xint mul fejn jiġifieri fejn siġra ħartejn jew fal-Kirzan. Taħseb siġra ħierġa it-til għata kbir hekk. Jew il-qamħ, jew aħna konna niżilgħu l-iskalora ukoll għall-asofal tal-għana x'konna nunżbu aħna. U peressi l-iskalora minn dejjem kienet għolja. Aħna klabbajna f'ċalċom multa fuq qatt ma konna bil-ġuħ imma ma kun is-sinjuri għażiġveri. U allura l-iskalora konna niżraw aħna. U bat fis-sajf noqogħdu ndarru bil-ġol bitħa u kellu konna għalmenu x'nalfu għal ftit xhur tas-sena bejh għaw bija. Imma id-derri meta derri ġorrejh biex ikun hemm bil-midra. Bil-midra. Biex dik il-ħliefa. Eżatt, dak jollu biex il-qoxra jew il-frak il-marrejh. Allora tasil naqra ma jkunx raħ qawwi, ma jkun raħ biżejjed. Fimt, ma l-ewwel għidu nfarkuhom biex taħħod iż-żarja minn ġol tibin. Jew minn ġol fossa. Dik l-istess xogħol li jsir fil-qija kien, sewa, inti trid tidres il-qama. Fil-każ tkisser qed tgħid iż-żarja. U mbagħad tlewwaħ bil-luħ imma dik wara. U id-derri bil-midra, samma riferi biex tuża rri. Infatti, ħallek din. Aħna għandna kelma mitlufa llum. Tajt pereżempju konti mlebleb għal sigaret, pereżempju. Imma ġifieri il-dari kienu jużaw ukoll il-kelma biex ngħidu aħna tlebleb it-tewm, pereżempju. Hekk aħna nkunu nużawha. Għajdilna xi ġifieri. L-belbuwa, konna l-belbuwa żarrija. Ġifieri għadu ma kienx ikun hemm affarijiet kbar ta' bidajna, eżempju kien ikun barmilja u tank żarrija, konna nifirxu 4 xkajjel fl-art jew kemm skont ir-rejħ għax tipprova tleblebaw u żarrija tmur l-klem. Fim bis-saħħa tar-rejħ, ma tlebleb palmet id-darej. Allura terħib il-motek u dik il-ħliefa jew il-qxaw, jew il-ħmeċ, jew l-abra kienet titlaq lem u żarrija taqa' taħtek. Allura konna ngħidu l-bilbuwa, l-żarrija ta' taħt l-asofar, l-bilbuwa konna. Biex l-iskalora nixfuha, naħħu il-ħmeċ tagħha bla l-bluwa ġifier bad ġew ndarruha jew l-bilbuwa. Il-qoxxa mhix organika, mhix mhux hekk. Ma jkunx ikun hemm dak l-ammonti, imma eżatt hekk kif jispiċċa, fimt? Anke meta natfu taħt l-asofar, il-ħmeċ kien jibqa' nderru jew nlabilbu l-iskalura wara nixfuha.
U l-ħmeġ tal-għasuf għal fuq id-dammela jew ġalala dirett. Ekku, peress il-kelma tintilef, kolla sensi differenti, ngħidu anki il-bandiera tlebleb fir-rieħ, per eżempju, jew kena il-kwikeb ilebilbu fis-sema. Ma tinsewx, aħna meta tlebleb it-tew, miġifieri inti it-tew titfaw mill-loli għal-baxx f'xi qoffa ġorrieħ biex il-frak il-ħafif itir sewa u li joħor jaqa' fl-art. Dak kun qed tlebilbu. U il-kwikeb ukoll ilebilbu fis-sema sewa u jidir li n-nies li jaħdmu n-nar għandhom mortali jgħidu stilla ta' tleblib. Għaliex il-tleblib jinżel tlebleb, kifem palmalan. Il-fir biex tara ma li titlef kelma, titlef sens sħiħ ta' issa, inti. Le, l-lum hija problema x'naqsu l-bdiewa. Il-xorta għadha problema, ma l-lum ma tantx għandek sisma tgergela x'naqsu ħafna bdiewa. Waħda maħabba raġuni klimatiċi l-xita naqset tul ix-xitwa. Allura dik it-terra tal-art ma għadix tiżisti. Terra tal-art jiġifieri meta tkun sara tkun milwiema, allura ċertu ammont ta' xita tinżil iktar fil-fond. Tixxarab il-blota tibqa' mxarba, u mbagħad aħna ngħidu l-blota tradda lura. Toti ċertu ammont tal-ilma li jibqa' fuq is-sajf. Biss dak ir-rigward meta tkun ħadd tiżweġġa t-tira tkun maħsuba minn qabel. Ma jistax pereżempju ħaniżra l-patota jew basal jew li ma mhux trejt. U ngħid issa wara l-patota ħal għamel il-bitteħ tas-sajf. Il-bitteħ fis-sajf. Għax inti tkun ħadtu, ġifieri tista' tkun laqwa sana, inti tkun ħadd ħafna minnu, fimt? Imma jekk inti beħseb li tagħmel tat-tira taħseb għalija ma tiżwa xejn, kull ma tagħmel ix-xattaba kemm ittajjer dak ir-rafan, ġifieri il-ħaxix irqiq, is-salvaġġ, dak l-irqiq, allura nxalbuha. U dak ix-xogħol tagħha biss. Imbagħad ma tiġi żmien li ħanbajtew il-bitteħ jew id-dulleħ jew il-kromp, ġifieri pasta kabbuċċi ġidra. Kull ma nitfgħu bottilma ġol bajta u jew ix-xitla jew nkella żarrija tal-bitteħ jew arabali jew. U jibqa' sajjir għax ikollu tira biżżejjed tisfel biex jgħix ma kenniex ilma. Fimt, ġifieri ma kienx hawn saqwi. Kien hawn min kellu saqwi, ma aħna ma kenniex. Għandu kun fuq ġol blatt tal-qawwi. Fimt, ġifieri bejr jasaq forsi għalfej gallaw, jekk jasaq kien, konna saq il-patota darba bil-kanoli ġifieri, mhux bil-pumpa. U dak kien, fimt? Allura bit-tira. U tal-bejt, dak tal-bejt, dak iż-żmien kien ikun hawn tat-tira. Kulħadd kien ikollu xi ħaġa, kienu ħafna iktar bdiewa, imma kienu jkunu bdiewa tal-familja ngħidlu jien. Jien niftakar dak iż-żmien pereżempju kien ikollna l-bitteħ aħna tax-xibka, jgħidu l-bitteħ tax-xibka, kien tagħmel waħda pereżempju daqshekk, u x'hekk kien jgħidli kemm kbira, kont toqgħod qalliba ħabba x-xemx. Taqliba ħabba x-xemx biex taħt ma jiġix abjad, tiġi issir ħafna fuq, u taħt tibqa' ibsa. Kont għalliba naġu nagħtiha naqtibin, x-xogħol kien ikunna. Imma bħalna kien hemm ħafna. Allura tal-bejt kellu xalota, tad-dom konna nqaddu fis-sajf tejn bħalma tkellimna. Illum m'għadhom xisammu tal-bejt, għax ħadd m'għadu jkun hemm ġoraba fis-sajf. Ma xorta baqa' problema, tal-bejt xorta jrid jiekol, dak iż-żmien kien jiekol, illum xorta jrid jiekol. In-naffur tal-asuf, biex kont għamlu xi ħaġa fil-raba biex naffru. Jien kont inkun dejjem. Diment inkun ġolala. Innu taw ix-xattaba l-għalqa sewa ġifieri għax ħafna kliem jintilef. Tuża x-xatba hija biċċa għodda tal-bidja. Ekku, waħda minnhom għandha l-imsiemer biex taqla l-ħaxix ħażin. U l-oħra wara li taħrat inti laqgħa tintela bit-tub, speċjalment f'Settembru wara l-ewwel xita. U inti x-xattaba forma ta' triangolu xattek, mexxi minn bima jew tiġbdu inti, insomma.
biex toqgħod xi ġebla fuq u biex takisser it-tub illi il-moħriet ikun għadu ma' dik hija x-xattaba billi tuża x-xadba ġifieri. Issa, mela minn barra la safar tal-bejt, għax rridu nġbuq dimajnejna, sewa li daw it-tajr tal-ajru kien ikoll problema kbira għal-bidwi. Fuq il-fnik slavaċ, ġus, kelkom xejn naħatakom. Twaġġani jisawi. Felix Salvaċ, kienu għamlu żmen, kienu skarsaw, kienu għaw xi marza, ma insomma, meta kont faljen, konna morru għakkaċali, jemu kol bil-lej, fetlaw ta' qamar. Bada jkun il-raħawi, insomma, u da, jena teknika, ma konna morru nakkaċaw, meta ma konna xikkaċaw għalijim, konna nizilaw palmetnaj dik il-pajra ġol-bali, ġol-tapposta, konna morru nsibu l-erq maqtew, jew spalixxew. Ma li jimbiet ikollu ġiġwal qed jew tlieta, ma bisir jgħid mela qalajtu kien jiġbid il-saqajja ġew jofli bil-fenek jien. Kien jitla minn ġo xara bil-lej, u tagħmel krum daw ta' qamar ovvjat tal-jora. U kien jiġi għaxtaw bil-pastor, xiet il-mija f'kamil dal-bajġan ħawil neħdal b'taj tlieta. U t-tadom. Għax jitla l-fenek. Fehmt jiġifieri il-fenek kien kelb, il-fenek imma fenek kien kelb għax bisu beħdura kien jagħmel. Imma palmet ngħidu ma jtiekul, fimt? Ekku, qegħdin fuq il-fenek. Qegħdin naqxejn iktar biex nisimgħu il-kliem. Sewa, meta inti tikkaċċja il-fenek, jkollok ngħidu aħna kelb tal-fenek. Jew kellha tgħid imur bil-mixref, per eżempju, għajdinna daqxa waħda daw il-kalmit ekkil il-fenek ikollu reddisa, per eżempju. Il-fenek, ovvja, parkun animal, ħammiċ, dak għajdu l-reddis. Redus. Ma aħna li konna metla ta' dok il-ftek slovaġ, anka minn reddis, narfu jekkux mara jew roġun. Allora jiġi ħallum April Mejju, emma ħna. Allora bħallum, għax konna ħoġu għal-kaċċali, għax bħallum konna bil-bejta. U meta konna naraw li konna mir-reddes ikun akabbur, ikun tawur, ikun ta' mara. Ikun għaw da' sibbin jitħak jgħid bala jifem fil-da. Imma hija xi ħaġa titgħallem, toqgħod attent għalihim. Allora bħallum għax konna kun hemm ir-reddes ta' mara. Għax konna noħolġu għalijim, tagħmel l-trejt, missiri kien jgħid li jarħila tagħmel l-trejt. U batti tispiċċali forsi għal 15 il-ġimgħa taruha bil-freħ, jitilgħu ġera u hekk. Imma jgħaddi Mejju, Ġunju, mbagħad jibdew bil-kleb tal-kaċċa, bil-kleb tal-fenek. U kienu aħna kanna, anke miskanna, niftakar. U il-karattru tal-kleb tal-fenek għal minn forsi ma jafx. Għandhom jixxibaħ naqra mal-totos, tal-rosom jibsa, dak blasejt. Dak kik xommu ruħa ta' fenek, jew xaħġa, sinjal, jitilqu jiġru. Jista mux tajtela. Titlaq tiġrej, taqbot naznas, tiġveri taqbot timbeq, għanda nabħar iqa. Naznas, u xismu. U tmaw wara dak il-ħoss, jekk inti tkun għal-fenek tissamma bil-lej, l-għal meta jkun ir-reħ, jkun reħ qawwi, ma tisma' xejn, titlaqa, mbagħad tiġi l-għada fil-għada. U ġieli ġew bil-fenek ġew ħalqhom l-għala. Ma konniex immorru warajhom, għax ma tkunx taf fejn marru, bil-veru sens tal-kelma, u wara xi nofsija ta' kwarti tal-waġa fenek ġew ħalqa. Imma kellim ċertu sinjoli il-kleb, apparti li mhumiex kleb tal-kaċċa li jippuntaw daw, mhux ġieli pal-pointers jew hekk, mhux ħajġi kala hemmhekk tistira u tajt hemmhekk tiffirma u tajt hemmhekk fenek. Mill-ħsej jistenduna. Mill-ħsej jistenduna li hemm qabd is-sinjal għad bid-diletton tal-leħena, fimt? Il-kelba jew il-kelba. Nasnas, aha. L-inkus il-lussu li jkollek
li kollok kelb jew kelba tal-fenek, għax jena loxa għali jena. Barra biex kelb bajx annimali, imma għax botajt ħafna ħabba fijim. Imma għax norbot qalbi maħħim taġifir, kam biex botajt ġida. Imma mumiex komuni, le. Mumiex komuni, saru rara ħafna si. Illum, ma fi żmienek kienu iktar komuni? Ja, fi żmieni, daw kienu għamil kollu 5, 6, 7. Ġarra il-nigrid biss li kan n-samir kim il-laqmiet, m-movja pużi ma tafumx, imma kana 5-6 familji nigrid biss, belba 5 tifnek, għaw il-kleb, fimt? U kienu ikunu puri, ġivir, mux il-passaġġi, kanik. La, ikunu puri tindu jintalfu, fimt? ġiris ma li jidiskrivu bħala għandhom karattru aħrax, il-kelba tenek, jidulhom forox. Għax tarasu, għax tarasu, għalek għad najdek. Eżatt, għanna najdu għax tarasu, pal-totis blasejt ma tajridu ma, fim? Jaw jiġu jkunu ħajqalbuk jaqbżu fuqok. Jaw kalla għassi kalkulaw kħed najdek. Jek ikollhom xamba ta' fenek, bintejx. U semmejtu kolli, intom kontu toħorġu. Meta jkun hemm ir-riħ b'saħħtu. Allura l-kelb ta' fenek kontux teħduh magħkom meta toħorġu. Jekk noħorġu bil-kleb tal-fenek, le. Imma jekk nkunu għal-kaċċa bis-center iwa. Jekk nkunu għal-kaċċa bis-center immorru fir-raħawi. Għax nitlu għal-fnek taħt ir-rejħ ngħidu aħna. Biex ma jxummux, femt? U anke jaħt il-ħostakom intom għal. Eżatt, ikun dak it-tħaxwejtu jkollu ħafna distractions, femt? Ġifieri. Użajt il-kelma tnasnas, hemm il-kelma tagħmel kurriera il-kelb ta' tista' Ejja nabħa oħra, dak xi jitlaq jiġri. Dak xi jitlaq jiġri. Xi jitlaq jiġri. Ħanajdu forsi hound, il-kelb hound. Femti dik jaqbot imma ovvja mhux dak il-leħen waħxhom bħal tiegħi leħen ta' baqra. Imma għandhom it-ton tagħhom bħala klieb anka. Le huma bejniethom. Malli kalba jew kelb jaqbod il-kurriera, l-oħrajn mal-ewwel is-sinjal tagħhom li xi ħadd sab xi ħaġa. Xi ħadd sab xi ħaġa u ma tilħaqhom xi. Jiġri li jiġru qed ngħidlek Greyhound, huwa razza ta' Greyhound, ma Eġizzjoni iktar milli. Eżatt, huma razza Eġizzjoni, kienu jadurawhom dak iż-żmien biex ngħidu kienu parti mill-kultura tagħhom. bejnietom ishom fil-plajjat, imma aħna semmejna ir-redus. Ir-redus. U il-fenek jagħmel reddiesa, ma jħammitx fil-ħofra tiegħu x'hekk ġifieri. Imur ħammeġ band oħra. Imma ħammeġ, le, fil-ħofra tiegħu ma dejjem l-istess post ħammeġ, Ija, għandu post fejn ħammeġ. Eżatt, imma l-istess Mhux fil-bejt. Le, jekk la ġolaqqa tagħna, jekk itmol ngħidlek dallej ħammeġ imma fl-istess post, pereżempju ta' ġimgħa 15. Allura il-kelb x'aktar imur ifittex ir-reddiesa l-ewwel fejn ħammeġ u bagħad minn hemm jisib il-bejta. Bad jagħmel riċerka tiegħu ġifieri jibqa' sejjeb mal-rieħa, femt? Ekku. Aħna semmejna ir-redus. Ir-redus huwa tal-fnik u tal-mos. Ukoll, ġifieri taħal-tarxin idulhom tar-redus, biex kellhom ħafna mos. Imma ngħidu aħna jekk tmurra fi żmien tant kemm konna nifhmu tal-affarijiet aħna tan-naġa ma kinux jgħidulu redus, kienu jgħidulu kabur ukoll għax tan-naġa huwa differenti, sewa minna. Ġifieri kollox kien hemm f'kollox trid tkun tifhem. Issa, ħana naqilbu tkun professur. Kabur, ma jidrix kabur blajni. Kabura. Għal-widek, għal-xaħampen. Jistaku sa. So, mela minn fuq dak is-suġġett ħammorru biċ-ċoħra. Inti diġà semmejtilna illi l-bidwi dari kien pereżempju jqaddet dik kelma mhux inixxef għaddet
it-tin u t-tadam, per eżempju. X'kien jieħu iktar mill-art bħala preserve, bħala taqdit u timliħ u taħlil bħal pickles u hekk. Passat ta' pickles ovvja xi ħaġa komuni. Illum għadu anka it-tadam imqaddit jew mellaħ, jekk ma tantx naħseb baqgħax illum jibżew għas-saħħa somma. Le, ma dak iż-żmien dik kienet il-preservazzjoni. Jien niftakar illum it-tniġġiż imma jien niftakar ftejt niftakar ħalli nkun sinċer li indendu affarijiet ġol-bejt, imma l-aħħar ftejt, u bagħad kien ixtraw fl-ix tal-petrolju. Fimt? Imma biex jintafaw l-affarijiet hekk jew bil-melħ konna. Jew meta kont immur ma' sajjieda kont għaddet fuq, ġifieri kont titla' jew bis-sawrel, jew bil-burażnell, jew xi ħaġa, konna mal-ħowem, mal-ewwel. Dak il-frix tagħna, il-melħ kien, jew mqaddit, fimt? Mela, il-bidwi kien għaddet it-tadam, għaddet il-tin taċ-ċappa. Iż-żebbuġ qabel ma saret industrija issa kien isir xi ħaġa bieħek ngħidu aħna kienu jaqtaw jagħtu każ taż-żebbuġ u jmelħuh pereżempju jew jitfaħ fiż-żejt jew ma tantx. Ifhem, żebbuġ aħna ma kenniex, ġieli konna niddubbaw forsi jagħtik ma nafx, imma dak iż-żmien kellna ħafna bartering. Ġifieri konna npartu ikel. Allora aħna kien konna pereżempju l-bittejħ jew xi ħaġa, u inti kien ikollok il-pastort. Ikonna tużona familji janfaw noqgħdu ta' qrib u naqqa pereżempju mmorru naqbdu l-ħut u hekk u ma ġieli konna niddubbaw naqqa żebbuġ ukoll. Aħna ma kellniex siġar ta' żebbuġ għax fejn ir-raba li kellna aħna mikxuf. Ħares minn ġol nofsinhar sal-Majstran. Il-joħat kon għallaqtuhom hemmhekk, fem? Allora ċertu siġar ma kienux jikbru. U jekk u siġar li kellna kienu jiġu għas konna nisbru maħna, kienu jiżabru bil-rej. Jassu sal-għoli tal-ħajtek u daqshekk l-għoli tagħhom. Jew jinfirxu hekk, hemmhekk mhux se jitilgħu żgow. Fem? Allura ċertu tipi ta' siġu ma jistgħux jgħixu hekk. Bambinell ma nafux x'inhu. Tuffiħ qas ma ħawwilna waħda. Fem żabbuġ għalkemm b'saħħtu kemm b'saħħtu, le b'saħħtu iktar. Fem? Kien hawn imma bħal meta tajt inti mbagħad l-industrija kibret imma u kull minn tħajjal ħawel żabbuġa insomma rħilu, gudlak tużem, imma mhux kull imkien tajjeb għal kull siġra jfettelek titħawel. Dik il-problema law. Li ħafna nies jaqbdu jgħid ħawel għal aħawh. U bagħad jiġi wara sentejn tlieta jgħid tara nara kif maħrub kollha din jiġbru. Mhux bil-fors jekk inti tfajtu ġorra ma jħares ġol bejt. Meta l-ilma beħar u jisbaħ nara jaqsam il-Malta jien fil-maltemp. Jaqbad il-mewx malat u nara il-rax tal-baħar letteralment jaqsam għal-Malta. Allora kif siġra ma xifer il-baħar titiżżomm meta tkun siġra fejna, frotta fejna. Ken nirejt, ken u raba bajjat nirejt, raba bajjat, għalla naħat rabat u għek. U mux forsa ħaddingli, ma fajem il-bajjat iktar zom il-bambina l-tuffeħ, għax dak rabek iħob. Imma rabba naħatana fejnu għawi, għahna tal-għawi fejnu rabba ħamri. Fejnu rabba ħamri jaktax il-batukun għawi. Ija xaħġa u fejkun daw blot ġipsi, ikun rabba tafli. Fimt, forsi jgħamil sens li t-najdil kim imma rabba ħamri, bieċa kbira jkun ħafna minna jkun mekxuf. Fimt, jissawat, letteralment jissawat, l-ċoħlu konna namlu aħna. Fis-sajf konna n-provaw namlu xi ħaġa li mhux ħajissawat, imma bqija fix-xitwa
jew naqqa patata kienet tibqa' daqshekk ta' xibel, jekk tikber xibel kienet. Basal, konna nagħmlu basal iwa, basal hu naqra b'saħħtu. Hemm fuq. Skalu wara xajr, dawk li ġifieri li jifilħu għal imma ful kellna ġixħu fit-kannijejn, għax il-ful jinħaraq ukoll. Jinħaraq, mhux ħajqasab f'dolx mhux ħajkollu biex jikber, għax il-ful ma kienx jikber. Fimt, ġifieri, u missieri kellu sistema ma ħanaj xejn ġdejt, imma mill-u antik iktar ħajjiftakar żgur li l-ful tiżew ġabtajn u tlaqqax fin-niexer. Jekk tiżew ġabtajn jibqa' għalik baxx u jagħmel ħafna ful. Għal ma jkbirx, ma jogħlex, fimt? Imma l-ammont ta' kubu li jkollu joħroġ ħafna mżiewed. Fimt? Għax ma jinfex fil-faxxina. Eżatt, ma jinfex fil-faxxin. Allura kien jipprova jagħmel l-aħjar jieħu li jista' mill-ambjent li jkollek. Mela ħana ngħidu jekk ir-raba jkun ħamri, il-ħamrija tkun ħamra x'aktar xi din biż-żmien mhux qed titkellmu llum li jiġu bit-trakkijiet u jitfgħu minn post tal-ieħor, ma biż-żmien dika x'aktarx illi ttiklet minn fuq minflok blat tal-qawwi. Il-bajjut ikun ittikel minn fuq il-blat tal-franka, ngħidu aħna minn ħażebux l-isfel, bejjut ieħor m'għandniex ma tantx hemm raba ma tantx hemm blat tal-qawwi fuq. Biċċa kbira kun blat abjad, franka. Allura dak jiġi raba bajjat. Jgħidu, u jekk ikun xi ħaġa oħra bit-tafal ikun raba tafli. Raba tafli, iżda kemm hemm xi 5 kwalitajiet ta' ħafna. Issa inti qed tgħidilna li n-naħa tagħkom il-patata kienet tikber forsi xibel. Imma llum l-imqabbal rendi dak il-naħiet huma magħrufa tkabbir tal-patata, ishom hemmhekk li jikkonċentraw. Da minħabba li issa nistgħu mmorru nġibu l-ilma u x'hekk naħseb. Ma appart l-ilma, għala kanna raba l-mikxuf fuq il-monqar. U bat kanna għandej, insomma, naħseb imsallum saw 6-8 ġoħallew. Ġveri konfini rendi jiġi. Bejżu rendi ma imma il-rendi l-imqabba u postjek u l-naħat isfel ta' żurri maru fal-patata għax raba kennej, għax ġomaqat. Ġomaqat, jekk ikollok raba mekxu fil-patata tanti fejna li tix ħatwassal għazgaw, tnajdi kien 50 sena ġol-patata minn dik għalli 10 snin. Missieri, imma kanna raba ġol-maqat, allura ma-jistran ikun qawwi, għarrajt, jagħmel ċertu ammont ta' ħsora, jaħraq, forsi jixawtel għal-wara. Imma mhux li jiksera, fimt? U bekk, jekk is-siġa ma tinkeċ, u forsi jagħmel dik in-naqr ilma, tieħu xi ħaġa. Imma jekk is-siġa tkun stressjota, jekk tkun ġorrej jew kasħa jew hemmhekk tista' sewha. Imma ġol-maqat għandek ċans li dawk l-elementi xorta tieħu xi ħaġa għax anke l-ambjent tkun iktar sħun, fimt? Maqat. Mhux maqat, għax maqat iġi isa minn mat fejn taqat. Fejn joqgħod l-ħofra. Aħna ngħidu maqat biex ikun ngħidu propja maqat mhux kif it-tifsira hekk, imma maqat biex ikun hemm ħafna raba ġowet jew ġo. Imma propja il-maqat aħna ngħidu maqat ġolala tkun fejn joqgħod l-ilma. Meta jagħmel ħafna ilma, meta tara dawk l-għadajja ġalqa, dak tkun il-maqat tal-għalqa. Fejn tara dawk l-għadajja dik il-maqat, il-maqat tal-ilma. U maqat, dik hija l-pronunzja tajba, mhux maqat, sawa, maqat, anke maqat is-sorm, maqat ġifieri fejn joqgħod is-sorm, mhux fejn jaqgħat is-sorm, fejn maqat ġifieri. Il-Knisja ta' Ħniena ta' fejna, hemmhekk ħallew, hemmhekk, il-Knisja ta' Ħniena mbagħad ħallew jiġi għal fejn ħarqu n-nar illum ta' rendi ta' fejn ħarqu n-nar. Sorry?
المقلوب هذا جو راندي eżatt ma Randy ma xifer il-bypass ta' Randy. Hemmhekk kenni, hemmhekk jekk postijiet oħra għaddhom 5 ġimgħat jew 6 ġimgħat ma tinbit il-patura ta' jena 4 ġimgħat. Kemm forsi skolluti jumejn tlieta tkun ħarġet diġà għax ġajn ix-xemx u raba ħamri. Il-ħamri jisħon iktar malaj, mux bħal bajjat jirrifletti, fimt? Ġveri, jkun hemm kondizjoni waħda għalajdik biex li kellik kolluk dis-sana ngħidu ġet sana mill-laqwa dis-sana. Li kollha nikteb kollix. Ġieli għamilta ġifieri ta' dik li waqt iż-żukur tinsaħħa, tikteb kollix kif għamilt u ġet sana mill-laqwa, ippruvu għas-sana d-dieħla u ma jinaxxilekx. Għax mux inti tħollu torbot. Int minn xejn, int kon minn gwidant. Il-bija il-natura tħollu torbot. Xieġrilek. Jek naqak seħ mod, ħafna sħuana mod, nixfa mod, rejħ mod, reħxot mod, bdisa mod. So, semmejna n-natura u xtamille, u waħħanna fl-asafar dal-bejtu fuq il-fnik. Imma dik li tamil il-natura kol nejdu għahna l-ful, missieri kien jgħid refaħħuli l-budabbus. Dik jarfaħħulek, mux attakka, jarfaħħulek. Jiġifieri kienaw dak it-tip ta' Għala, il-ful u parti minn razza. Hija varjetà minn razza. Hemm il-piżelli, is-silla. Dak tip, fem, dak huma kollha kuġina. ġulbina xaktar. U ġulbina, il-budabbus jarfa anka dawk. Anka s-silla jarfa, il-budabbus. Huwa parassita, ġifieri mhix il-budabbus huwa parassita. Xitla veru ma. Sorry, u rabba li forsi tista' naqa' bikri fil u tieħu xi ħaġa. U jarfaħħulek, u taw raba li tista' tiżra l-fil mwaħħar u tieħu xi ħaġa ma xorta jarfaħħulek, imma jdum iktar. Fimt? Ma m'hemmx rimedju għal min kien iċappas il-fil bil-petrolju u min kien jagħmel hekk ma' xejn. Ma jeżisti xejn għall-budabbus, xejn. Jgħidu li tista' tagħmel li jekk inti għandek il-fil dis-sena hawnhekk, is-sena d-dieħla titura li ma tagħmelx fuq hawnhekk mur band oħra. Tagħmel sens għal kull ħaġa lejk. Ma semmejna ċċix li ma tantx għandna ħin. Duri n-nies għalkemm ġifieri kienu jgħixu flaks kellhom aċċess ukoll għal affarijiet li huma tantx jarawhom in-nies ngħidu ħna iċ-ċiċri tal-qatta. Sawa, ummi kienet għadħana tixtri anki iż-zinzli, illum bil-kemm jaf xinu zinzel nejdu għana. Jiġifieri kien hawn daqsxejn waħda ta' ġid illi m'għadniex naraw illum. Iż-zinzli għandek idea tiegħu inti taf x'nu zinzel? Iż-zinzel? Zinzel. Frotta. Tomat fil-fendek. ħafna nies ma jkunx zinzel. Il-kelma zinzel qatt ma smajta, ma zinzel. Zinzel. Frotta żgħirek li tomat tuffeħek. Għatem, taħt il-kmama tan-nar sal-karmna, għatem s-siġar tal-zinżil. L-lom għaw minn ġil nora fuq il-pejzi tal-agrikoltura, għal ma namess reklobi, insomma, ma jitolbu għal-xitil tal-zinżil. Fehmt, ġveri? Da żmien għadhom jiżeraw iċ-ċiċri tal-qatta jew tkid l-art ħafna li jgħidu tkid. Kullinkwa ħaġa li tagħmel ħadd kidda l-art imma ħana ġanajdik il-nuqqas ta' xita. Għandna problema nuqqas ta' xita. Allora dawk fejn qabel konna nsibuhom abbondanti u narawhom kulħadd bil-puxċer u min jitla' ma għadekx taruhom daw. Bil-ħabbek mhux ix in-nies ma jkunux irridu jbiegħu kolħat jieħu biex jirbeħ xi ħaġa. Fimt, ma jekk m'għandek xi tbeħ. L-ilma awtomatika huwa l-qofol ta' kullix, imma allura l-ċixi tal-qatta jiżilgħu, naf ħafna nies jiżilgħu, imma biex jimla ċ-ċiċri m'hemmx saħħa. M'hemmx finfejjar daw minn taħt, fimt. Meta ngħidu li m'għandniex saqwi sewwa u konna nejxu bil-tira. Da kif ser, ħafna
bidja tal-bali. Tal-bali. Imma kienet tirnexxi sewa l-bali, ġifieri mingħajr xita, mingħajr saqwi. Tiddependi fuq xita li tinżamm. Ekku, ara qed inħares lejn l-loċina u jidher li ma tantx għandna ħafna aktar ħin għax ikun hawn min qed iħares blikraħ. Għalli jista' jkun ma tafux illi. Jiena m'għandix ħaġa. Le mhux inti hemm xi ħadd ieħor. Ma taħsbux illi hemm xi ħadd forsi online u xi għandu xi mistoqsija, jekk m'hemmx naraw. Jien għandi. Jien għandi, ma nafx nista'. Okej, għaw Natalino Fenek ekku għad isma'. Kif nistgħu nisimgħu Natalino Fenek? Nistgħu taħseb? Natalino tal-ċaċċa. Ġus. Le, ċiċi ċampelli. Ġus, nsellim lek ħadd biex nisimak. Xtaqtek. Stenna ftit Natalino ħalli narmaw l-affarijiet hawnhekk ta' mhux stendewmuk ħafna, ma se nisimgħu dal-waqt. Tina ċans ftit minuta. Anka l-għenib, kien ikonna mal-ħetan. Għambaqar, dif kien fattilu jħawel jew l-laqqam missir, xandu konna l-laqmu għahna stess. Kienu konna per esempio dielja, kull tas-sekkan kienet, kull taħla ekta mill-għamba tas-saqwi. Jekk t-tamba ħalwa, ma saqqiex imma bat. L-ammontu fi ħajonqos, ma xmenx minn fej, kolla ma wieħed sabiħ u li jgħor. Fimt? Da żmien imma ma jħalluhom x'jagħmlu ħafna għeni, qed sewa jnaqsulhom ħalli dak li jagħmlu. Biex jollu l-level ta' zuckur. Sakemm nisimgħu Natalino. Fuq il-patata narġa' naqbad hemm ċertu ritwal u x'hemm il-patata tax-xitwa u tas-sajf. U biċċa tkun trid tiġġib iż-żerrija minn barra u l-oħra tkun minn ta' Malta stess. Qed sewwa qed ngħid. Ekkew. Għala il-patata ilha għala l-varjetà l-qdem varjetà ħanajt ħalli dak ikun forsi kollu naqa' id-dejja kemm ilha tiġi l-patata Malta. L-alfa hija varjetà samil l-antiki, l-iktar tnej antiki, l-Arenbaner, li patata bajda, tal-Borma, un batem l-alfa, il-safra, tal-għalej, tal-ċips, u għada tajba sal-lum. L-Arenbaner, naħsepen għatet, jaw għasada tiġi, kienet tamil patata kbira xuxna, tunda. U l-alfa ma tamilx daqseg bwal, bit forsi 3-4-5, sana tajba, u kienet tkun bil-qas lamtu, bekk tkun tajba ċips. L-oħra l-bajda fija ħafna iktar lamtu, bekk id-dub ġol Borma. Femt, differenza waħda xotta u waħda mejx. Allora dik ix-xotta tkun tajba l-għalej. U palma forsi ġeli smajtu jgħidu, tipprova taqlib patata bajda teħel ma xi xejn. Għax dik fija ħafna ilma. Dik fija ħafna ilma fiex biżejjed lamtu, femt. U dik l-alfa eqdem mill-Arenbaner, illa tiġi mal-120 sena u għaw Malta, l-alfa. Biex tiftemu sew ngħidu għana missier ukoll kien jaħdem ftit raba sewa wara x-xogħol. U ommi kienet tgħidlu fuq dik biss kienet tajjat miegħu tgħidlu ġibli il-patata bajda ta' bajda u ġibrix ta' safra għalek ġibta safra narmija u nixtri ma' zeppi tal-buli. Għaliex ommi kienet mhux chips ma tantx kienu jidħlu għandna sewa stuffatijiet. U stuffatijiet u patata tal-forn, eċetera, li kollox isir fl-ilma. Inti patata ta' bajda trid, mhux ta' safra, kellha jkun id-dum ma ssir ħafna. Imma jekk toqgħod taqli chips, speċjalment deep fried, x'aktar xi trid ta' safra, sewa. Illum il-bidanka il-missier kien jizra 13 xkora patata mill-kbar tal-50 kilo sa' ħanajdu kej tal-lum. U 13 xkora dak iż-żmien iż-żuri kienu jgħidu tat-timba x'għandna tat-timba jsibuna. Tat-timba jiżraw patata ta' 13 xkora kull mej. Illum ngħidu kull mej. Għax tal-aħħar speċajna jiena sieb niżraw 650 xkora. Imma dak iż-żmien meta tajt 13 xkora kienu ħafna. Għax kollox bl-idej, titmont naqija bl-idej, titmont biexa bil-pompa. Dika eżatt, bil-bar jew bil-ħmora jew bil-żiemel, titżaħħa bil-ħuġur,
Fimt? Waddab u mit-surface. U għaddej, għajja ħaj, insomma, jisaqom ma xej. U xismu, mbagħad titlaqija darba darbtaj timbur ġewwa, tlaqija u timbur ġewwa, titbiċċa kollox bl-idej, bil-pompa sajrek, daqshekk issej, għas Schwarzenegger. U mbagħad biex tiġi biex taqlaħħa, konna ntaqgħu 5 min-nies, 5 tibdiewa tal-qrib u ngħinu xi xejn. Kollox bil-furkattjon, 5 jaqalaw u xi 4 jiġbru għalajna ngazzu ħalluha fil-wiċċ u ma jgazzu. Dik id-baħtija li kien hawn, u ma kontx isma' ħadd jgħid xejn, għas kont tifla titkellem. Konna nifqu fit-8, talba ta' 8, f'nofsinhar u fit-3, u mbagħad sadlam. Sadlam. Juri tajba, tista' 13 xkola tiegħek taqla 100. Għaxo dak li ġi għajnek, għaddu kam għaddu t-multajn un-bad, musa tajt wasmanti ta' 13 ġejtajn, ħanaqlalik ta' 13, fem, tiġveri, ibba dak iżmen ekkonna, fem, tittajnu xiexin naħslu s-silla u ek, bieġiħur. Nistaw nisimaw Natalino taħseb? Ġus, ħadd pjaċir ħafna nisimak, jiena nsegwik ħafna fuq Facebook u ġin nikkummentalek ukoll. Kellimt fuq il-fnik u kemm kienu jagħmlu ħsara fir-raba l-fnik bħalma kienu jagħmlu ħsara tal-bejt. Illum nivvintaw il-kliem, illum nivvintajna l-kelma sostenibilità. U jiena nħoss li nista' żmienek u ta' qablek kienu jippratikaw is-sostenibilità minn ma kienu jgħiduha. Bħal tal-fnik li semmejt inti pereżempju, nixtieq titkellem ftit fuqha, bħal intom kontu taqbdu fenek. Imma ma taqbdux tnejn, xtiequ tħallu ħara l-għadej u għal-ġimgħa d-dieħla minkejja l-ħsara li kien jagħmel. Wieġbek sas? Ja, mela. Mela, f'nasa spajt li mela Natalino li bħallhom għaskonna naqkaċċawhom. Ija, mela. Li għax kienu jkunu biżromaġ. Waħra. Minkejja l-ħsara. Rajt jekk bil-kelb ma jafx jagħmel għażla bejn żalmuċ u jitmatu. Allora ma kollix imorru għal-kaċċa bħallhom bil-kleb. Konna morru bil-kaċċa jgħaddi jidħol per eżempju l-aħħar ta' Mejju Ġunju u nibdew bis-center konna. U biex taqbod wieħed bis-center, forsi jkun hawn min jaħseb li mallit ma taqbod xi żoni f'nek. Tilsix il-fenek kon se ngħidha bil-Multi, ħażin iktar minnik, jiġifieri mal-ħoss li dak fil-rajtaw jew tora pal widnejjek u jistapa jisparixxi taħt satra. Fimt, għal-isfil, għazza biex ħajkun fil-mekxuf, konna morru fil-xifil, noħwix, kem n-puva noħwix naqarru għasijek ta' biex noħgħana għal-xifil ek, ma t-insix xifil gbejn, jem kena taħħares għawek bis, u jkun għaw fennek għawek ta' tum mit taħt tal-lajn, jkun sparixxa, dak ta' għala tliftu. Binti, mux daqsek forsi bil-ik ma' kaċċa, jew kaċċa tal-fenek. Ma konna naqbdu minn wieħed sa tnejn, u daqshekk biżejjed, aħna konna naqbdu kien għadbur ma' stuffat, fenek daqshekk ikun salvaġġ ta' mhux tal-Kalifornja fejn xi nus wiżna li okulad ma' iktar minn tal-qasba ta' saqajja, imma konna naqbdu fenek l-iktar tnejn u għal-ħadd. Dak iż-żmien hekk konna, ġifieri kaċċa it-tajl tkellimt ma' Joseph xeħejn li it-taj tal-ilma, Natalini fimni ġibeli taj tal-ilma pa' kwak, il-sieset, waffajtek. Il-kuċċal ta' kizmeni wakonna nabdaw, il-kuċċal, għall-istoffat. Imma dak biss, il-bija isra u palmatik il-sieset u dak il-taj tal-ilma jew li gretti, għaskonna ħarsu lej, u kien jgħaddienna. Ma kullix ninsajraw. U ma kannix labdu bieċa kaċċa ma kullix insajru. Min tal-bejt tibqa' tiela l-fuq, bl-trejt. Kullu ħaġa l-burma. Imma kaċċabli, summen, gamiema, imblevis, fimt, ġifieri dak li għasna ngħidulu kaċċapura, fimt, russet, u għafajtik biex kaċċapura. Dika hija ma tistax tibqa' sejjed, fimt, ġifieri l-għazza titsel anke fil-kaċċa. U l-istess għal-ħlajja tal-art, fimt, ġifieri
tal-bejt konna mor nozbu għax kien tant kemm kienaw li kienu jagħmlu ħafna ħsora li jkun abbot l-aħħar mill-aħħar anke finanzjarjament ħabba fejn. Allura x'inhu l-option? Fimt ma kienx ikun hemm għażla. Jew taqbad u żomm numru livell li jkun mhux sostenibbli, li jkun maniġabbli jekk tagħmel sostenibbli għax tal-bejt bejn dal-bejt li kull sajf, jiġifieri jekk nagħtu forsi jkorriġini ma naħsibx għandu għalfejn imma għasfol tal-bejt ġieli tagħmel tliet bejtet f'sajf, ġifieri mhix ikollha tliet erba' tifla kull darba, ġifieri jekk jaħsu jgħidu tal-bejt iridu jippopolizzaw inħawi tajja kbar wara terġa' minn ġol aħpallhom jekk tmorru ġol naħa ġol raba u hekk fejn jkun hemm il-qamħ jkun jaqbad jimla jibda jmur ġol iżbu biex jkun għadu għartab il-qamħ biex għall-imżaq, ġifieri l-imżaq li kelli jagħti lill-freħ fejn biex iżoq imma tolaq tajja kbar ħirġejn. U tnajd li kimjen li raba bil-qamħ jkun imnazza, iżbul ikun imnazza. Imnazza jkun ta' ma jibqa' xejn. Imma kien żmien li ma konna nagħmlu xejn. Ma jiddispeċjali dak iż-żmien kien żmien li kont tgħix minn ġalala. Kont tgħix bil-ftit li kienu konna qatt ma niftakarhom ma kienet mur tixi ħaxejx. Jew kienu konna tagħla, jew kellha konna partu ma' ġirien. U l-ħut l-istess konna mmorru għall-lampu kiena missierja għall-imsell u ġieli badna tużżona l-lampu u fallakki, aħna fallakki ikunu kbar. Ta' nus wiżna anke iktar. Għabdu ġiexħotet kienu jaqsmuna biex nitilgħu għax minn ġo s-sisel, minn ġo xfarijiet. Malla nitilgħu, fejn ħatarfew. Malla qassam. Battaruhom ġejjin jew xi kabbuċċa jew xi. Ekken dak iż-żmien. Ovvjament bħalma kif kellna għaw flix tal-petrolju, kalla friża dal-moba kien jintela friża ġifieri. Bdajna ovvja n-modernizzaw ma n-messjaħ ġifieri jela dejjem ngħid. U għadna ngħid sal-lum. Dak iż-żmien bit-batija kollha li kienha għax kulħadd jgħid kien żmien, mara kien żmien il-batija. U mhux ħanajtlu mhux kbir, għax kien l-aqwa żmien. Kien żmien ta' tbatija. Imma illum ngħid li kont qed ngħix ħolma u ma kontx nofsa. Bis-seri qed ngħid, kont qed ngħix ħolma ma kontx nof, bit-batija kollha li kellna. Jiġifieri kellna ħafna nuqqasijiet, jiġifieri il-ġugal għalla ma nafx l-huma, il-miliet għat nafx l-jien, il-miliet għattaw l-għalqa. Kontux tamlu l-iktar għal-miliet, ġifiri ma ta' U l-għanna, l-iktar tal-miliet aħna nal-taħat kien ikun il-xol. Il-ħat t-saldew, fenek, jew rablu jek tamil laġin il-forn, ibqa ċerti li laġin il-forn jibqa l-għada għagġol brodu. Sawa. Fimti ġiveri dik kien il-sostanza ta' kizmien. Imma saldew kien xi ħaġa isek xwajt dunġon tal-miliet, saldew il-ħadd. Mustendu ma ħafna, ma naqilbu għandek xi mistoqsija inti? Fimta. Namlu hekk imma. Wara forsi weġibtux biżżejjed. Grazzi ġusa. Voldiri, jekk tista' forsi telabor naqra semmejt it-torti tal-safar tal-bejt. Kemm irid ikolkom safar biex tagħmlu torta? Kemm irid ikolkom safar biex tagħmlu torta tal-bejt? U kemm kontu tiklu minna? U kif kontu biex kontu tagħmlu għat-torta? Żoni u tlieta fuq il-misqa kont naqbad f'qalba waħda ta' għax kont noqgħod tistennehem kien ikolli d-dura miksija bil-qasab fejn il-farra taż-żewġ hija ġabbieda. Fimt ġifieri il-masab għal forsi ma tantx informat, il-masab huwa żewġ xibkiet jinqalbu. Imma mbagħad ikollok il-farra taż-żewġ.
u tiġbida u tolli. Xid tiġbida u tolli jitalaw il-lasti u ma tibqgħu jinqalbu. U kien ikonna misqa fis-sajf konna saqqu u dak li sammajna ħliefa tal-iskalora ta' taħt l-sofal l-imbaras konna ġiri jew il-foġġol għal kalla ġol mansab. Allora tal-bejt tiġu għall-iskalora u hekk, fehmt? Jiġifieri hekk kien iseġġel ġistu żona battum f'darba. Daqleb qalba jew stew nistaqla jid-darb għabju għasofal tal-bejt u bat tispiċċa tgħidli isabu loqgħod għaxxarhom saħħa battum f'dajja, mhux hekk. Hekk konna nagħmlu nattalina, ġifieri. U x'ingredjenti oħra kienu jkun fiha t-torta ġus tal-bejt? Sa tittoħed is-sigret tal-familja ma lax bejn. U xej se tagħmel l-istuffat natalina. Sunnarija, patata, pizzalli. Fehmt ġifieri xejn ta' barra minn hawn, basal, tqalli basla u tew. Tadam, tew. U tadam minn tagħna, l-lum jekk taħbut polpa ma tikx pari. Fehmt ġifieri. U bladam kollox. L-għadam meta konna naqlu imma. La, jekk ġottolta konna naqlaw iż-żdieri. Ekku. Ngħidli kollu xogħol. Ngħidli sara maħħok li kienu kollu xogħol. Jiġifieri taqbad żewġ tużżar, inti tfaħħam ġo xkora. Tmur għand ommok tgħidilha intifhom. Jew. Kienet tgħidli nittifhem. Mara, kont għaxxarhom ta' ma kont għod nittifhem ta' U bat għal-torot, però għal-torti neħħilhom il-sidra. Ekku. Imma naħseb li kien hawn min jaqlihom ukoll ħafna kien hawn. Sidra konna naħħu ta' kont tal-mexej bennu tal-bejta, ma bas naqli liema. Ekku. Tbex mixhom u bat. Tikollu bil-għadhom kulli xi tritjhom qalja tajba. Xejn, qed ngħidlek lussu kollha. U għet xammu naqli kux tal-bejt issa. Ross il-ġus, għal-kosti sal-mansab, sewa. Hemm żewġ tepqiet u xek, da ma nifhomx daw klim. Tepqiet ġbek żgħir, bħal tepqiet ngħidu. Sewa. Dak meta jkun ġbek żgħir. Jolajt, imma tepqa, sewa meta titboq il-bib, pereżempju, kellha kaxxa tal-kartun għandha 4 tepqiet, sewa ġbira kemm il-kelma fejn kemm tista' tikber. Ġifieri inti fi xbik għandek tepqa hekk u tepqa hekk u daw jinqalbu taqleb u xekk. U il-kalament. Il-kalament huwa l-ħabel it-twil, qabel kien ikun sta kienu bdew jagħmluhom tal-wajr, kien ikun tal-qanib. Ħabel tal-ħaxixa ngħidlu jien. Fix-xita jixxarrab ma sebi jsir tqil. Kien jiġġebbet, sorry, jibbes, jixrinkja. Sewa, jixtorop, allura nkunu għedin nusbu daqqa ħirġa xemx, daqqa xeta u daqqa noħoġu nħillu. Nirħu l-pajlar tal-lassi, tal-ras l-lassa. Għax jiġġebbet ku ħajqata. Jon kalla xie taqbot tisol il-xemx, xie npul talfa il-lassa toqdem da' sekta wara kuna qasan għalaw bil-malar. Allora xie toqt s-sikka. Fem tobbat insomma modernizzajna. Imma ħna parta b'hekk kuna ngħidu, pereżempju ġbek tul-daġġi xi mwajjiż biss. Parta b'hekk. Kuna nagħmlu bal taħt ħarruba tal-bejt fis-sajf. Nagħmlu misqa ġol ħarruba u fis-sajf kien jitlu hemmhekk u għall-frisku u konna għall-frisk aħna wkoll. Il-misqa hi il-post fejn ġej minn tisqi, sewa fejn kollu l-ilma ħalli mur jixrob u taqleb fuq. Saqqi u tisqi, zakku. Saqqi u jaġa jagħmel hemm ukoll, ma mhux mill-misqa ma dikka ġej minn is-suq. Is-suq l-ilma. Imma tisqi it-tarbija jew u s-saqqi it-tajr. Naħseb li jekk m'hawnx aktar mistoqsijiet minn ħadnakom nistgħu nagħmlu waqfa hawnhekk u forsi Janika tgħidilna l-attivitajiet li imiss wara din il-laqgħa tal-lum.